Il-ġimgħa ngħata bidu għall-attività Misraħ il-Miliet, avveniment annwali li sar appuntament fiss fil-kalendarju tal-attivitajiet li jimlew id-dar ċentrali tal-Partit Nazzjonalista. Waqt il-fluħ uffiċjali ta' Misraħ il-Miliet, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian D'Elia għal li din l-attività tfakkar it-tradizzjonijiet antiki Maltin. U għal sfortunatament ħafna pajjiżi qed jitilfu dawn it-tradizzjonijiet u postom qed jittieħed minn tradizzjonijiet oħra misjuqa mill-konsum li qed imurru lilin mis-sens veru tal-Miliet. Adrian D'Elia ringrazzja lid-deputat Robert Kutajjar tal-inizjattiva tiegħu li għal darb'oħra bidlet il-fwajer tad-dar ċentrali f'Misraħ il-Miliet. Misraħ il-Miliet se jibqa' miftuħ sal-ħadd 9 ta' Diċembru meta l-attività tilħaq il-qofol tagħha bil-maratona ġbir ta' fondi.